Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon poġġa fuq il-mejda tal-Kamra ir-rapport għal din is-sena tal-Grupp ta' Strateġija għall-Pensjonijiet. Ir-rapport tal-grupp immexxi mis-Segretarju Permanenti fl-istess Ministeru Mark Mussu jagħmel parti mir reviżjoni legali ta' kull 5 snin tal-pensjonijiet f'Malta b'enfasi fuq l-adekwatezza, is-sostenibilità u s-solidarjetà soċjali. Din ir-reviżjoni qed issir fi żmien ta' bidliet demografiċi veloċi li se jwasslu biex il-proporzjon ta' pensjonanti imqabbel mal-ħaddiema jirdoppja sa 45 sena oħra. Dan l-iżvilupp qed iwassal biex pajjiżi oħrajn jittieħdu miżuri ta' awsterità, pereżempju fi Franza, il-Gvern ipprova jolli l-età tal-irtirar waqt li fir-Renju Unit kien hemm żieda fir-rata tal-kontribuzzjoni soċjali jew il-bolla. B'kuntrast f'Malta mhu qed jiġu proposti l-ebda miżuri negattivi ta' dan it-tip grazzi għal żieda fil-migrazzjoni kif ukoll riformi kbar fil-qasam tax-xogħol fosthom it-tapering u childcare b'xejn. Il-kontributuri għat-tas-sigurtà soċjali żdiedu minn 151,000 fl-2008 għal 283,000 fl-2023. B'hekk flok awsterità saru riformi li tejbu l-adekwatezza b'madwar 5 punti perċentwali. L-inċentiv biex persuna tirċievi żieda addizzjonali fil-pensjoni sa massimu ta' 29% kemm il-darba tagħżel li tibqa' taħdem u tieħu l-pensjoni aktar tard attira kważi 7,900 persuna mill-2016 lil hawn. Dan kollu wassal biex il-miri fit-tul qed juru l-sostenibilità tjiebet ukoll bil-punt meta l-infiq jibda jisboq l-idħul. Qabel dan kien stmat li se jiġri fl-2051 iżda issa mexa bi 3 snin oħra lil hinn għall-2054. Filwaqt li l-ebda żieda mi kontemplata l-affletà tal-irtirar u laqqas fir-rata ta' kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali, il-grupp ta' strateġija għall pensjonijiet jenfasizza li diversi kwistjonijiet strutturali jeħtieġu aktar analiżi. Il-pubbliku mistieden jagħti r-rispons tiegħu fuq 14 mistoqsija bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika bel-5 ta' Jannar u 3 April li ġejjin. B'hekk il-grupp ta' strateġija ifassal ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu fuq direzzjoni futura tas-sistema tal-pensjonijiet f'pajjiżna.